Il-partit il-Laburista qed jistiednek sabiex il-Ħamis tingħaqad miegħu għall-aħħar rally ta' din il-kampanja elettorali. Dan se jsir fl-MFCC f'Taqali fis-sitta ta' filgħaxija u ser jibda bi spettaklu minn numru ta' artisti lokali. Rally Team Malta organizzat b'responsabilità jilħaq il-qofol bid-diskors tal-Prim Ministru mix-xejn Laburista Roberta Bela. Il-President tal-Partit Laburista Romawn Attart appellat lil kulħadd sabiex jattendi għal dan ir-rally li f'kull wieħed li ġie organizzat jingħada messaġġ ta' għaqda li l-win bojot u homor jispikkaw f'kull attività sabiħa tal-Partit Laburista. L-appell tiegħi hu li kull min ġie nhar il-ħadd jaf x'ser ikun hemm għax hija kontinwazzjoni ta' dak li seħħu għalhekk sabiex jerġa' jiġi u nieħdu gost flimkien, però kull min ma ġiex il-ħadd li għadda għandu l-aħħar okkażjoni sabiex igawdi din l-atmosfera flimkien li bla dubju ħadd ilħaq il-qofol tagħha bid-diskors tal-Prim Ministru l-aħħar wieħed għal din il-kampanja elettorali tal-Prim Ministru Roberta Bela. Wieħed jista' jirriserva post tar-rally minn fuq is-sit partitlaburista.org jew iċempel fuq in-numru 209 01 7 5 1.